Miet ir-raġel ta' 59 sena minn Birzebbuġa li nhar il-ġimgħa li għadda kien involut f'inċident ta' traffiku f'Birzebbuġa stess. L-inċident seħħ ftit qabel id-9:09 ta' filgħaxija fi triq iż-Żejtun meta r-raġel intlaqat minn Opel Corsa misjuqa minn ġuvni ta' 20 sena residenti wkoll f'Birzebbuġa. Ir-raġel ittieħed l-isptar għall-kura fejn ġie ċertifikat illi kellu feriti gravi u li kien fil-periklu tal-mewt huwa tilef ħajtu tnejn li għadda tard bil-lejl. 5 persuni ddaħħlu l-isptar għall-kura wara inċident li seħħ f'Ħattart. L-inċident seħħ għall-ħabta tad-29 ta' filgħaxija u fih kienu involuti taxi u karozza tat-tip Volkswagen. It-taxi kienet misjuqa minn raġel ta' 61 sena minn Ħażabbar u fiha kien hemm 3 passiġġieri irġiel li l-età tagħhom tvarja bejn 22 u l-44 sena. Il-karozza kienet misjuqa minn mara ta' 36 sena residenti Ħallija u li magħha kellha tarbija. Fl-inċident il-karozza li aktarx kienet qed iddur minn triq il-ferrovija ħabtet mat-taxi li kienet ġejja minn triq il-Mosta. Mad-daqqa l-karozza misjuqa mill-mara daret u fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili illi kellhom jisfurzaw il-bieba sabiex joħorġu il-mara mill-karozza. Dawk involuti fl-inċident ittieħdu l-isptar fejn ġiet ċertifikat li l-mara weġġet gravi iżda ma tinsabx fil-periklu li titlef ħajjitha.